Illum il-ġurnata aħna neħdu b'mod awtomatiku li persuna tindifen f'ċimiterju wara mewta, madankollu din ma kienx tapplika għal 150 sena ilu. Fil-Knisja li probabbilment inti tammit u ċivejt l-ewwel tqarbin għall-Krisma u żewġt, probabbilment kont anki sejjer tindifen. Jew almenu jekk ma tkunx dik tal-parroċċa li nislitek tal-parroċċa li fiha għext miż-żwieġ jew mill-ħajja adulta tiegħek il quddiem. Sewwa kienu ftit dawk li jindifnu barra mill-knejjes, kellek ħlief dawk li jmutu f'imxiji u flaġelli ta' mart infettiv. Dan minħabba li d-dekompożizzjoni tal-iġsma tal-mejtin setgħu jkunu ta' deterrent għal ħaddieħor. Għalhekk, meta persuna tindifen barra mill-Knisja kienet titqies inaċċettabbli u povra. Għalkemm fi żmien il-ħakma tar-Rumani u tal-Biżantini it-tfin kien isir fil-katakombi, meqjusa ċimiterji f'dik l-epoka kellhom jgħaddu snin sakemm bdiet tindara l-idea li jintużaw iċ-ċimiterji. L-awtur tal-ktieb riċerkat bir-reqqa iċ-ċimiterju ta' Santa Maria Addolorata isemmi wkoll inċidenti partikolari li kienu jseħħu waqt it-tfin. Waħda mill-sezzjoni tal-ktieb titħadded appuntu fuq ċertu kuriżitajiet jew inċidenti partikolari li seħħew għaw ġew. Bħal meta pereżempju kellek air raid waqt difna u sfratta il-karru li kien dak iż-żmien naturalment misjuq miżwiemel u għamel ħerba sħiħa. Iċ-Chairman ta' Heritage Malta Anton Refolo faħħar din l-inizjattiva li se tkun qed tagħti sinjal qawwi biex iżid l-aċċessibilità ta' dan iċ-ċimiterju lill-pubbliku. Dan huwa monument ħaj illi juru minn dak li għaddew minnu ta' qabilna. Naħseb bil-mod kif qegħdin nimxu aħna para Heritage Malta illi nidħlu dawn l-inizjattivi qegħdin jagħtu l-frott tagħhom u nħalluh ukoll għall-ġenerazzjonijiet futuri. Intant iċ-ċimiterju tal-Addolorata mibni wara nofs is-seklu 19 fuq l-għolja tal-ħor li kienet diġà tintuża għat-tfin sa minn żmien neolitiċi minn mindu saret l-ewwel difna f'Jannar tal-1872 sal-lum indifnu fih kważi 300,000 ruħ. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.